L-unika triq li baqalu Lorenz Gonzi hi li jbiddel il-pożizzjoni tiegħu favur id-divorzju. Joseph Muscat qal li fid-dawl tar-riżultat tar-referendum il-Prim Ministru m'għandux għażla oħra li ma jibqax kontra tħul tad-divorzju f'pajjiżna. Il-mexxej Laburista qal li l-partit ta' Gonzi jinsab maqbud f'kantuniera minħabba l-pożizzjoni li ħa. Jekk irid jibqa' b'xi mod jew ieħor jkun leġittimament qiegħed jirrappreżenta ir-rieda tal-poplu, speċjalment ta' darba qiegħed fil-gvern f'din ir-realtà ġdida, realtà soċjali enormi ġdida, naħseb m'għandux għażla ħlief li jirrevedi uffiċjalment il-pożizzjoni tiegħu minn kontra id-divorzju għar-realtà tal-lum il-ġurnata. Waqt il-programm tiegħek ippreżentat mill-ġurnalista Miriam Dalli, Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-Partit Laburista u l-passi ta' maturità li jagħmel mill-2003 lil hawn. Qal li dakinhar meta l-poplu għażel li Malta tkun membru tal-Unjoni Ewropea, il-Partit Laburista kien biddel il-pożizzjoni tiegħu biex jirrikonoxxi ir-realtà magħżula min-nies. Bħalma għamel il-Partit Laburista fl-2003, hekk ukoll għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista llum biex joħroġ mill-isqaq mudlam li daħal fih. Dwar il-vot li mistenni jittieħed fil-ġimgħat li ġejjin, Joseph Muscat qal li Gonzi m'għandu l-ebda kredibilità meta jgħid li jrid juri rispett lejn il-minoranza li vvutat kontra d-divorzju. Lorenz Gonzi m'għandux jekk jirrispetta d-demokrazija bħala Prim Ministru, mhux bħala individwu jew bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, bħala Prim Ministru m'għandux triq oħra ħlief li jivvota iva meta tasal din il-liġi għad-dibattitu għal-vot fil-Parlament. Joseph Muscat fakkar li l-pożizzjoni tal-Partit Laburista kienet waħda konsistenti u li tagħti l-libertà tal-espressjoni lil kulħadd. Fosthom lid-deputati Laburisti li mmilitaw f'kamp jew ieħor matul il-kampanja referendarja. Il-mexxej Laburista temm jgħid li bil-vot tiegħu il-Prim Ministru għandu jirrappreżenta r-rieda tal-maġġoranza u għalhekk jivvota iva fil-Parlament.